Natikom il-war nofsinhar tajjeb ħbieb, issa nilqakom għall-aħħar parti ta' Espresso u kif namlu ta' kull nhar ta' tnejn f'dawn il-ħinijiet tal-ġurnata. Bi pjaċir nilqgħu magħna lil Mr. Ray Abela! X'introduzzjoni dik. Kif inti? Kemm għandek ingrapata oranġo ħin? Ekku, jiena nħobb il-kuluri uġi. Vera. Tkun pożittiv hu. Mela, dejjem. Ray Abela huwa konsulent tat-teknoloġija informatika u wkoll kandidat f'isem il-partit u t-tielet distrett. Vera Ray. Però jiena Ray jagħmel x'jagħmel wiċċu nibqa' nassoċjah ma' dawn l-affarijiet teknoloġiċi ilek snin twal għaddej dejjem tallem ġenerazzjonijiet differenti u ovvjament l-affarijiet jinbidlu. Niftakar b'computer jiena fl-istudio bil-keyboard, bit-tower u tallem. Illum il-ġurnata b'mobile f'idejk ħabib tiegħi. Ekku. Id-dinja tinbidel. In-nies jinbidlu wkoll, in-nies ovvjament jinbidlu, ġenerazzjoni jinbidlu. Illum naħseb qed nagħlem it-tielet ġenerazzjoni jiena tiġi it-tfal. Hija, 35 sena jgħaddu, daqshekk inni f'dil-era tat-teknoloġija. Kemm ilha ħabib tiegħi. Ġifieri f'dak iż-żminijiet. Għaxin 35. Senna 36. Fit-tmeninijiet litteralment waħdi kontu, ġifieri bdejt nostalġija kienet il-ġimgħa l-oħra mort il-gażin tal-Labor taż-żejtun u propju bdejt minn hemm. U meta bdejt nara l-wet u s-siġġijiet nibda niftakar memori. Rej, illum għandna ser nitkellmu dwar il-Microsoft To Do. X'inhi di? Dina hija app li ovvjament tfakrek f'ħafna affarijiet, tfakrek xi tixtri, tfakrek fl-appuntamenti li għandek, tfakrek fil-mediċina li tittieħu. Ġifieri hija xi ħaġa. U dawn huma biex iżżomm kollox organizzat. Dawn huma applications, programmi wejn illi mhux biss issibhom fil-kompjuter, imma ssibhom ukoll fuq it-tablet jew fuq il-mobile tiegħek. Illum il-ġurnata anke pereżempju jekk għandek jidna f'kors ta' mediċina, kors ta' permli, pereżempju tarek ħadthom xi jew le. Fakrek, u jiena tajjeb hawnhekk qed nagħmlu l-Microsoft To Do. Imma bqgħu ċerti li ħafna minnkom li qed tarawna għandkom il-mobile phone, għandkom l-Android phone, għandkom l-iPhone pereżempju, all right? Ikunx ikun il-mobile wieħed mill-ikoni, all right? Dak id-dom li jkollok jiġru mat-telefon, waħda minnhom tkun jew reminders jew alarm, qed tifhem jew clock u tkun tista' tagħmel mhux biss l-alarm clock imma fl-istess ħin reminders biex inti tieħu tali pillola fit-8 ta' filgħodu pereżempju. Organizzara appuntamenti ta' tfal tal-familja, appuntamenti personali, affarijiet u emails importanti tax-xogħol. Lista ta' x'għandek bżonn. Darba kont semmejtilna waħda pereżempju tal-groceries. Naf min qed jużajjen. Dik kienet app tal-groceries biex inti dik l-app tal-groceries tixxerjawha mal-familja kollha. U kulħadd jitfa' x'għandu bżonn jixtri. Ħalli minn ħajmur jixtri ikollu listu komuna. Dik tista' tniżilha minn Google Play u xejn. Jew l-App Store. Jew l-App Store. Microsoft To Do. Hemmhekk għandek ovvjament tista' tidħol f'Daily Planner, ġifieri jekk inti tkun għamilt task illum pereżempju għallum, inti ħatara l-aġenda tiegħek kollha tal-lum x'għandek u x'm'għandek, x'appuntamenti għandek fejn titmur, eċetera, eċetera. Ġifieri it-to-do list hija applikazzjoni tajba ħafna. Nerġa' ngħid, illum hawn ħafna. ma' ħaddieħor di jew le. Tista' tixxerja wkoll. Pereżempju naf inti pereżempju naf il-mara, jew inti r-raġel, jew inti jien nafu s-segretarja pereżempju. Nista' bħal Google Calendar pereżempju, jiena nista' nibatlek calendar appointment nixxerjah miegħek u b'mod awtomatiku jidħol fil-kalendarju tiegħek. Xi dawn huma affarijiet automation lum il-ġurnata. Nifhem veru d-diffikultajiet li xi kultant issibu biex tidrawhom dal-affarijiet, imma forsi b'naqra prattika taslu. Jiena ngħid f'dawn l-affarijiet hija naqra bidla anke fil-mentalità. Pereżempju m'għandix dubju għandna ħafna nies qed inseguna bħalissa Rej, li pereżempju jien naf kif jiftħu l-kabord u ma sabux pereżempju naf ketchup, imorru fuq il-karta ta' xi notebook jgħidu ketchup. Waħluha mal-friġġ. Ħallu mbagħad meta jmorru għax-xirja jieħdu dik il-lista. Dawn huma sistemi ġodda ta' kif forsi anke tbiddel naqra l-mentalità tiegħek u torganizza naqra lilek innifsek. Ħanajdlek wejn ifhimni, l-ħaġa li għandek il-mobile u l-mobile li ġorru kullimkien miegħek m'għandekx ċans li titlef jew tħalli wara l-karta. Dili għadni kif qed lek ara. Pereżempju tista' toħloq avveniment jew toħloq xi ħaġa u jistgħu tixxerja ma' dawn huma affarijiet illum saħansitra xi kultant jiena meta jkolli xi ħaġa d-dar u nkun irid niftakarha u tkun fuq karta pereżempju,
il-maġġor parti l-kbira u l-ħdu l-ritratt, ħalli nġara mija fuq il-mobile. Għax il-mobile. Ġili jkun hemm xi ħadd li pereżempju ħana ħallilek il-mobile number pereżempju jiktibu li fuq karta. Noħodlu ritratt. Ħalli ngħid isma' għax il-karta x'imkien. Xa importanti ħafna organizzaw ruhom. Jiena bħalma dejjem nagħmel wejn dawn it-tip ta' programmi inħejji filmat qasir ta' 2 minuti 3 minuti ħalli min ikun interessat jista' jsegwih fuq il-YouTube channel tiegħi u jsegwih bil-Malti. Fil-fatt ħa narawh. Ġifier ħaj jispjegana naqra kif tagħmlu din it-to-do list. Tajjeb, però kif qal Ray, dejjem hemm il-YouTube channel. Li tistgħu tmorru fuq YouTube. Meta tiktbu xi sem ta' xi kanzunetta jew sem ta' xi filmat ikbu Ray Abela. Ma titlalkom il-paġna ta' Ray Abela, mbagħad hemm subscribe. Afsu fuqa. U meta tafsu fuqa intom tkunu sirtu parti minn dan iċ-channel ta' Ray Abela. Naraw dan il-filmat dwar dak li konna din nitkellmu llum. Microsoft To Do. Microsoft To Do. X'inhu Microsoft To Do? Microsoft To Do hija għodda cloud-based app li tgħinek timmaniġġja l-attivitajiet personali tiegħek. Kemm jekk għandek bżonn tixtri fl-ixkun tal-ħalib intu sejjer id-dar, jew tlest il-proposta tal-proġett fuq ix-xogħol, ħajjitna tikkonsisti f'diversi tasks differenti. Kif tista' toħloq lista fuq To Do? Huwa sempliċi. Ikklikja biss fuq il-plus lista ġdida li għażla tinsab taħt My Day, To Do u l-listi l-oħra. Wara li tagħmel dan, tista' tibdel isem il-lista li tissejjaħ Untitled List Reminders. Tista' tagħmel ukoll reminders għal task u list li ħloqt int kull m'għandek tagħmel huwa segwi dawn l-isteps ġejjin u għafas li kona plus. Għati isem it-task kif tixtieq inti, issettja d-data l-ħin, tista' tagħmel remind ma ħalli f'każ li tinsa l-app tfakrek b'reminder u hekk dan it-task se jkun ta' okkorrenza tista' tagħmel repeat skont kull meta trid reminder jew tista' tissettja bħala custom kif tixtieq inti. Search biex tfittex tasks, steps jew noti kull m'għandek tagħmel u għali tafas is-search button li tinsab f'naħa ta' fuq tal-lemin u tikteb l-isem ta' dak li inti tixtieq tfittex. Fil-home screen ser issib dawn li ġejjin. My Day. Tara u żżid listi ta' tasks u affarijiet oħra f'dik il-ġurnata preżenti. Important, dawk it-tasks jew listi u noti importanti. Planned, dawk it-tasks li inti għamilt pjana l-jom u għandek reminder. Assigned to you. Hekk kint qed taqsam listi u tasks ma' ħbieb u kollegi fuq ix-xogħol, hawn jistgħu jagħtuk it-task li għandek assenjati għalik u tidher f'din il-parti. Tasks. Hawn issib it-task li inti kreajt u tkun tista' taraħħom hawn kif ukoll tkun tista' tagħmel edit ta' dan it-task partikolari. Mela, mek segwejna dan il-filmat dwar il-Microsoft To Do, kif qedtilkom issibu aktar informazzjoni fuq il-YouTube channel Ray Abela. Ray, din il-ġimgħa smajna dwar l-app Smiles with Miles. Ta' Mart il-Prim Ministru, Dr. Lydia Abela, din hija inizjattiva interessanti ħafna u aħna niżżilniha bħala l-app of the week. Ġifri jintaw kolla li għandkom smartphone, nizlu din l-app. Għax hija interessanti, x'inhi Ray? Jien ħassejt li għandi ninkludija, għax hija vera interessanti u minn hawnhekk nifraħ il-Mart il-Prim Ministru, il-Dr. Lydia Abela li ovvjament mexxiet l-idea l-qudiem għax hija idea fejn inti l-idea l-attività fiżika. Kemm huwa importanti llum il-ġurnata li l-attività fiżika u s-saħħa fiżika u l-benesseri mentali, ġifieri permezz tal-attività tkun tista' titrekkja l-attività fiżika li tagħmel fuq il-mobile jgħidlek forsi d-distanza l-steps differenti li wieħed jagħmel u hija app li verament nixtieqkom tniżlu u meta tmorru timxu iżommu magħkom li ovvjament imbagħad jagħtikom ukoll informazzjoni ta' kemm x'attività għamiltu, il-kaloriji forsi li ħlejtu. Inizjattiva tajba, inizjattiva tajba. Ġifieri niżluha Smiles
with miles, ġifieri kull mil li tkunu tagħmlu. U l-way ta' kif kull ġimgħa kull jum tista' tgħid, imbagħad fl-aħħar ta' xahar tkun taf ġifieri li huma l-iktar ġurnata li għamilt eżerċizzju, li huma l-inqas, eċetera, u għandek ċertu targets ukoll. Allora, importanti ħafna. U tkun għedintejnu f'din l-inizjattiva ta' Mart il-Prim Ministru. Dr. Ray Abela, illi ħarġet din l-idea u għamlet din l-app Smiles with Miles biex anka kif qed jgħid Ray anka jitħeġġeġ aktar nies li jimxu. Ġifieri issa kull darba li tmorru timxi jekk ikolkom din l-app tkunu tintejnu il-Mart il-Prim Ministru f'din l-inizjattiva li għamlet. Smiles with Miles. Ray, grazzi. Kemm infakkar ftit Iva, mela le? Fuq daw il-programmi li qed nagħmlu, ġifieri dat-talim li qed nofru b'xejn minn ġewwa ż-żejtun. Ġifieri jekk intom talimiet ngħid, jekk intom forsi għandkom diffikultà jew forsi xi app bħalma semmejna li ma tistgħux tinstallawha jew forsi tidu xi ħadd li jorikom, dan huwa servizz b'xejn. Ovvjament, kemm tridu tistgħu ċemplu fuq dak it-telefon numbers li hemm hemmhekk. Dan huwa proġett I-100 aħna din nsejħulu talim b'xejn għal kulħadd. Tabak l-smartphone tiegħek u tgħid pereżempju isma' jien għandi bżonn li xi ħadd jgħallimni l-WhatsApp pereżempju. Ħadd mur f'dan iċ-ċentru żejtun ċempel dak in-numru tajjeb u ħadd tagħmel sezzjoni int. U l-persona li qed jgħalmek, sezzjoni anke f'dawn ir-restrizzjonijiet li għandna protokolli kollox vera. Gruppi żgħar u tista' tgħid li hemm xi 3 gruppi tista' tgħid kull ġimgħa, ġifieri kollhom sessjoni ta' 3 sigħat, għalhekk importanti li tattendu għalihom dawn. Grazzi Ray, illi kont miegħi u mat-telespettaturi tagħna dejjem nitalmu, dejjem informattiv ukoll. Nawguralek il-ġurnata tajba. Tanti ieħor li kulħadd. Sada li tant ħbib aħna ħammorru għal 5 minuti ta' offerti. Ser nħalli fidejn Marlin li ser twaslinna daw l-offerti għalikom l-espressini tagħna. Tixtieq titgħallem tuża t-tablet, il-laptop jew l-mobile tiegħek? Applika issa għal talim b'xejn għal kulħadd li ħajsir minn ġewwa ċ-ċentru tagħna fiż-Żejtun. ċemplu issa fuq 27 33 34 08. Imi talim b'xejn għalik.